Is-sena li għaddiet il-Malta Enterprise approvat mal-143 miljun euro investiment. Dawn jinkludu proġetti b'investiment dirett barrani u proġetti lokali. U stmat li fuq perjodu ta' 3 snin dawn il-proġetti se jiġġeneraw 2531 impjieg ġdid. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-qasam industrijali ta' Ħalfar, il-Ministru Chris Cardona ħabbar li proġetti ġodda b'investiment dirett barrani ammontaw għal ftit aktar minn 33 miljun euro. Proġetti ta' espansjoni fejn jidħol investiment dirett barrani ammontaw għal 55 miljun euro. L-ikbar ammont ta' impjiegi se jinħoloq fejn jidħlu proġetti b'investiment dirett barrani ġodda, bistima ta' 1047 impjieg. B'kollox 73 kumpanija lokali resqet ant il-Malta Enterprise u kellha l-proġett approvat. Dan ifisser li f'sena Malta kellha 3 darbit aktar kumpaniji lokali li ridu jkabbru l-opera tagħhom mill-aħħar 3 snin ta' gvern preċedenti. F'dawn l-aħħar sentejn diġà kien hemm mal-20 proġett b'investiment dirett barrani ġdid li beda jopera minn Malta. Oħrajn għaddejjin bil-preparamenti biex jibdew joperaw minn Malta, fosthom 12 li qed jistennew li jitlesta x-xogħol fuq il-fabbriki. B'kollox is-sena li għaddiet kienu allokati 79 sit tal-iżvilupp ta' fabbriki u workshops. Il-Ministru Cardona fakkar li fi frar il-livell ta' konfidenza fost l-azzjendi Maltin kienet it-tielet l-ogħla fl-Unjoni Ewropea. Spjega l-importanza li Malta dejjem tħares lejn swieq li joħolqu tkabbir ekonomiku iktar b'saħħtu u fit-tul. Hemm diversi niche markets, il-potenzjal pereżempju tal-life sciences diġà qegħdin naraw għaliex il-Life Sciences Park miexi b'ritmu tajjeb ħafna u ftit ta' xhur oħra ser ikollna l-ewwel tenants li jkunu qegħdin operaw is-suq tagħhom. Hemm niche markets oħrajn bħal huma pereżempju dak tal-avjazzjoni, il-cluster ta' avjazzjoni li llum il-ġurnata issa irnexxilna nistabbilixxu cluster propju tal-avjazzjoni mill-bidu sal-aħħar. Suq ieħor li sejjer tajjeb u għandu potenzjal kbir f'Malta huwa l-inġinerija ta' preċiżjoni dettaljata, flimkien mar-riċerka u l-innovazzjoni. Il-Ministru qal li dan huwa il-kejl li jista' juża dan il-Gvern meta jitkellem fuq pajjiż li huwa ottimist.